Illum beda l-vjaġġ biex niċċelebraw il-kisbiet tal-ħaddiema mill-Belt Valletta għal Belt Valletta. Dan kien il-messaġġ fi sfond ta' attività politika għal pinnies indirizzata mill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela il-ħadd filgħodu fil-Belt Kapitali. Il-Prim Ministru spjega li l-ikbar riforma li ġab dan il-Gvern kienet fil-qasam tax-xogħol. Dan kif qabel l-2013 pajjiżna kellu sitwazzjoni ta' 8,000 persuna jirreġistraw għax-xogħol u kulħadd kellu jkuntenta bix-xogħol li jsib. Però mill-2013 bdiet il-ħidma b'miżuri b'saħħithom fosthom Child Care b'xejn, sistema ta' tapering u l-iktar ħaġa għażiża għas-soċjetà, id-dinjità li jġib ix-xogħol. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li rata ta' tkabbir f'pajjiżna hija 6 darbit iktar minn dik tal-Unjoni Ewropea, dan għaliex pajjiżna għandu riżorsa umana li hija aqwa minn kull ta' pajjiż ieħor u għalhekk lillum nistgħu nħarsu l qudiem lejn il-futur ta' dan il-pajjiż mimli b'ottimizmu. Dik tfisser meta il-prijoritajiet tiegħek ikunu qed iħabbtu fuq in-naħa tajba, mhux meta inti tgħid li titmur u tinvesti fl-industrija tal-armi u tal-armamenti u tal-munizzjon u tat-tankijiet tal-gwerra u tal-bastimenti tal-gwerra u tal-bombi u fl-istrumenti tal-qirda ħadd ieħor jinvesti fil-bombi. Aħna ninvestu fikom, fin-negozji, fiż-żgħażagħ, fis-self-employed, fil-pensjonanti, fil-ħaddiema, fl-ommijiet, fil-missirijiet, f'dawk li għandhom tfal b'diżabbiltà għaliex hekk meta qalbek tkun tħabbat fil-post it-tajjeb. Waqt din l-attività l-Prim Ministru spjega kif din il-ġimgħa ħarġet statistika li tgħid li għall-ewwel darba pajjiżna irnexxielu jinvesti fis-soċjal 1,500 miljun euro. Hawnhekk sema pataflun ta' miżuri li jagħmel dan il-Gvern f'dan is-settur, fosthom il-miżura tal-IVF b'opportunitajiet ġodda għal koppji li ma setgħux ikollhom tarbija. Semma wkoll iż-żieda fil-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-carers li tjiebu b'20%, il-carers grant tal-ġenituri li għandhom tfal b'diżabilità severa, il-miżuri għal first time buyers b'għotja ta' 10,000 euro, l-ewwel darba li ngħatat qotja ta' 1,500 euro l-ġenituri li għandhom tfal li jkomplu jistudjaw, l-aqwa ftehimiet kollettivi u anke l-iskema stabbiltà. Ħadd ieħor qalilna li s-suq isuq meta kellna l-inflazzjoni refet rasa, aħna daħħalna l-iskema stabbiltà u żammejna l-prezz 450 prodott tal-ikel stabbli. Meta il-prezz tal-enerġija sploda l-fuq aħna tajna weda qed inżommuha u se nibqgħu nżommuha lil kontijiet tad-dawl, tal-ilma, tal-petrol, tal-gass u tad-diesel se nibqgħu nżommuhom stabbli għal kulħadd. Il-Prim Ministru Robert Abela temm jgħid li dan il-Gvern se jkompli jiltaqa' man-nies u jitħaddet magħhom biex tkompli titjib il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin kollha. Illi fil-waqt li ħadd ieħor inġabar hemm biex iħabbat fuq il-borom fl-ewwel ta' Mejju, aħna ninġabru kollha kemm aħna hawnhekk biex niċċelebraw is-suċċessi ta' dan il-pajjiż. Is-suċċess taż-żgħażagħ, is-suċċess tal-ħaddiema, is-suċċess tan-negozji tagħna, is-suċċess tal-pensjonanti, is-suċċess ta' dan il-pajjiż tant b'saħħtu b'hekk inġeddu Malta flimkien. Grazzi lilkom ilkoll.